Insemmilkom merħba mill-ġdid tal-programm News.mt. U meta wieħed isejjaħ konferenza tal-aħbarijiet wara oħra jgħid li hawn problema kbira u mbagħad jgħid li dwar din il-problema ser iħejji pjan short term, wieħed ma jippretendix imbagħad li għaddu xahar, xahrejn, tlieta, erba' u dan il-pjan short term jibqa' ma jasalx. Iżda fil-każ ta' Marta Sportelli u l-pjan li kellha tħejji dwar it-traffiku f'pajjiżna hekk ġara. Mhux tal-li hekk tal-li għaddew 5 xhur, 6 xhur u saħansitra 7 xhur. Il-pjan wasal, iżda wieħed lanqas pretenda li kellu jkun il-portal one.com.mt li joħroġ bl-aħbar qabel il-Partit Nazzjonalista. Hekk ġara u fuq dan is-suġġett ta' News.mt illum. Saqsi lill-Prim Ministru tiegħek. Shadow Minister tal-Partit. Għalilek boġġa għabdek biex tħejjeb pjan għadu mhux lek. Jiena nassigurak Nicole illi ir-rapport li għandi nħejjiena se nħejjih u se jkun lest qabel il-Ministru Joe Mizzi ikun solva il-problema ta' traffiku. Kemm għandek viżjoni fit-tul, Nicole, diġà qed tarani Ministru millum. Il-pjan short term għat-traffiku. Mela, il-pjan short term. Xajn ilu għet li dal-waqt. Mela, Janice, il-pjan tal-traffiku short term huwa lest fil-fatt bħalma bħalma xarejn ilu laqas għamilt press conference, Janice, ġifieri żbaljata. Meta inti titkellem dwar short term measures, ma jfissirx illi għandek dokument li tagħmlu f'ġimgħa. Imma li il-miżuri tiegħu iridu jkunu miżuri illi huma intiżi biex isolvu l-problema. Għamilna 7 xhur nistennew il-proposti ta' Marta Sportelli dwar it-traffiku u meta wassal il-mument ix-Shadow Minister tal-Partit Nazzjonalista marrilha kollox ħażin dan anke jekk Simon Busuttil tgħid kemm hu gburi biha. ħafna illi nhar il-ġimgħa Martes, fejn qiegħda Martes, hawn qiegħda Martes, għadha kif nidiet l-aħħar set ta' proposti tal-Partit Nazzjonalista mill-Oppożizzjoni. Iżda Simon Busuttil ma tantx għandu biex ikun gburi, mhux biss ir-rapport kien żvelat b'mod esklusiv minn one.com.mt qabel ippubblikah il-Partit Nazzjonalista, iżda huwa wkoll rapport mimli difetti. Saħansitra minn 35 proposta u ma 23 il-proposti li diġà qegħdin isiru. Ejja nagħtu ħarsa lejn liema huma. Fl-ewwel proposta ta' dan ir-rapport wieħed studju biex tinftiem aktar fid-dettall il-problema ta' traffiku. Din hija xi ħaġa li diġà qiegħda ssir peress li pajjiżna għandu obbligi li jippreżenta strateġija anke fuq talba tal-Unjoni Ewropea. Il-pjan ta' Simon Busuttil għat-traffiku huwa li jagħmel pjan. Temnu huwa hekk hemm miktub. Il-pjan tagħna huwa li jagħmel pjan. Issu dak li jkun. Ma nafx jien, issu ħajiddeċiedi li jieħu deċiżjoni. Issu mortant perit tgħidlu kif ħanibnija d-dar, jgħidlek iddeċidejt illi niddeċidi li nagħmel pjanta. Dit-tip ta' affarijiet. Dawn it-tip ta' affarijiet oħol ilna uħoloq naqra wkoll hemm affarijiet li huma interessanti. Hemm affarijiet li qegħdin naħdmu fuqhom diġà. Hemm affarijiet oħra li jgħidilna minn fejn ħajġib il-flus għalihom. Fit-tieni proposta jwedu li se jagħmlu kampanja biex jgħidu lin-nies kif jistgħu inaqsu traffiku. Din hija xi ħaġa li ssir kontinwament, l-avviżi fil-ġurnali, l-messaġġi fuq il-midja soċjali u l-filmati fuq YouTube huma biss ftit mill-inizjattivi li jittieħdu ta' kuljum. Jgħidu li se jinformaw lin-nies dwar ix-xogħlijiet li jkun hemm pjanati u toroq alternattivi. X'aktar xaddejt mit-toroq u rajt avviżi sofor kbar li jindikaw fejn ikun qed isir ix-xogħol. Ngħidu aħna meta kien qed isir ix-xogħol Baħar iċ-Ċaq, it-tabelli kienu jitilgħu sa Rabat. Fi ftit kliem din oħra li fir-rapport ta' Marta Sportelli mixejna l-proposta li ilha ssir sa minn gvernijiet preċedenti, dan biex ma nsemmux kemm qed isir xogħol bil-lejl biex jonqos it-traffiku minn filgħodu. Issemmu li jridu aktar sigurtà fit-trasport tal-iskejjel li ġijiet diġà jeżistu anke jekk għandu jkun hemm aktar infurzar, però x'inhi din l-aktar sigurtà ma jgħidux x'inhi, allura niswa oħra bħala kkupjata minn dak li diġà jeżisti.
Jgħidu li għandu jkun hemm aktar rotot minn fejn ikun hemm konċentrazzjoni ta' traffiku. Din ukoll xi ħaġa li diġà tiġri, biżżejjed wieħed jidħol fis-sit tal-Malta Public Transport u jara kif huma mqasmin ir-rotot u kif ċerti ħinijiet ikun hemm aktar vjaġġi minn postijiet partikolari. Jippromovu inizjattivi fejn wieħed ikun imħeġġeġ juża l-karozza tiegħu ma' ħadd ieħor jew jitla ma' persuni oħra lejn id-destinazzjoni tiegħu. Forsi trid issir aktar imma anke hawn xi inizjattivi li diġà ttieħdu u Transport Malta qalet li se żżidhom. Però saħansitra nfetħu l-bus lanes għal kull min ikun f'sistema ta' carpooling. Jissemmew l-inċentivi biex jintużaw aktar muturi, kulħadd jiftakar li din kienet waħda mill-miżuri ewlenin tal-aħħar baġġett. Qalu li se jneħħu vetturi kbar minn ħinijiet beżlin, din xi ħaġa li diġà qiegħda fuq il-mejda tad-diskussjoni. Hemm opinjonijiet diversi dwarha, imma anke hawn il-ħsieb ta' Marti Sportelli u l-Partit Nazzjonalista huwa wieħed ikkupjat. Jingħad li għandu jkun iktar koordinat aħjar il-ġbir tal-iskart. Din ukoll xi ħaġa diskussa diġà u fl-aħħar xhur kien hemm bosta rapporti dwar il-konsultazzjoni li għaddejja mal-kunsilli lokali, issemmiet ukoll fil-baġġett. Il-proposta numru 14 hija kważi ripetizzjoni ta' proposta numru 13 u għalhekk ħidma f'dan is-sens diġà qiegħda ssir. Jgħidu li jrid ikun stabbilit l-aħjar daqs ta' roundabouts. F'kull proġett ġdid Transport Malta tanalizza bir-reqqa id-daqs mhux biss ta' roundabouts iżda wkoll ta' bankini, central strips u elementi oħra ta' triq. Iwedu li jirrevedu r-rotot ta' trasport pubbliku, xi ħaġa li ssir kontinwament u b'konsultazzjoni kbira mal-kunsilli lokali, inkluż nazzjonalisti. Fil-fatt li l-menti dwar dan naqsu drastikament. Itejbu dawk li jsejħu bħala soft nodes, xi ħaġa li diġà bdiet issir bħal bicycle lane fi triq il-kosta. Ovvjament mhux kullimkien possibbli, imma fejn hu inizjattivi bdew diġà jittieħdu wkoll. Jeżistu inċentivi wkoll għal min jixtri rota tal-elettriku. Jgħidu li se jsir investiment f'bicycle lanes u bankini fejn aktar nies ikunu jistgħu jimxu, ukoll mhix xi ħaġa ġdida. Jerġa' jitqajjem l-argument tas-soft nodes f'din il-proposta, issa jgħidu li se jagħmlu l-ġodda. Nistgħu ngħidu li hawn proposta li diġà qed issir inqasmet fi tnejn. Jitkellmu dwar sistemi ġodda tas-sinjali ta' traffiku u tant jafu li diġà qegħdin isiru li saħansitra jirreferu għal tender li ħareġ il-Gvern. Jitkellmu dwar bidla fis-sistema ta' traffic lights, xi ħaġa li wkoll issir kontinwament. Jgħidu li se jsir xi forma ta' kumitat biex jikkoordina x-xogħol li jkun se jsir u jinforma lil pubbliku. Anke hawn ripetizzjoni fl-istess rapport filwaqt li din tal-entità li tikkoordina diġà teżisti mhux biss bit-Transport Malta iżda anke mill-Ministeru tat Trasport u l-Infrastruttura. Dan jiltaqa' regolarment u jinkludi pulizija, kunsilli lokali, rappreżentanti tan-negozji u għadd ta' korporazzjonijiet. Jitkellmu fuq servizzi tal-Gvern li jistgħu jkunu mferxa. Din diġà hija xi ħaġa li qed issir b'numru ta' one-stop shops madwar il-pajjiż. Jgħidu li hemm bżonn aktar servizzi bl-e-government, il-mita u entitajiet differenti żdiedu biżibilju u Marti Sportelli irrepetita fir-rapport tagħha. Jipproponu wkoll it-teleworking u bidliet li ma jgħidux eżatt x'inhuma, iżda anke hawn ma ħarġux b'xi invenzjoni ġdida. Tkellmu wkoll dwar l-użu tat-teknoloġija, xi ħaġa li wkoll diġà ssir. Biżżejjed wieħed iħares lejn l-apps ġodda tal-Malta Public Transport u l-app dwar carpooling li kisbet l-appoġġ ta' Transport Malta. Imbagħad jeżistu żewġ proposti li mal-ewwel daqqatajn jistgħu jidhru interessanti, però huma żewġ proposti li jafu jiswew il-miljuni ta' euro fis-sena u li fir-rapport ta' Marti Sportelli ma hemm ebda kalkolu ta' kemm jiswew. Reġgħu irrepetew il-proposta ta' trasport tal-iskola għal kulħadd b'mod partikolari għall-iskejjel tal-istat għax f'dawk pubbliċi diġà jeżisti. Proposta li Simon Busuttil ilu jirrepetija, iżda minkejja li l-proposta ewlenija tiegħu baqa' sal-lum ma qalx kemm tiswa lill-Gvern li kieku kellhom jidħlu fis-seħħ. Proposta li mal-ewwel daqqatajn tista' tidher interessanti hi dik li jkun hemm trasport b'xejn għal ħaddiema tal-Gvern. Forsi xi ħaġa li l-Gvern jista' jħares liha, imma żgur mhux kif għamlet Marti Sportelli li tifgħetha fir-rapport mingħajr biss qalet kemm tiswa. Dwar dan ikkummenta wkoll il-Prim Ministru. Hemm affarijiet oħra li hemm ħafna mistoqsijiet iktar minn tweġibiet, pereżempju qalilna illi għal ħaddiema tal-Gvern ħajoħloq sistema ta' karozzi tal-linja għal ħaddiema tal-Gvern. Interessanti, ngħidu interessanti. Imma issa jrid iwieġeb il-mistoqsijiet, mhux ħanejt min ħajku qed jħallas għalija, mhux ħanejda dik. Mhux ħanejt jekk hijiex konformi
ma diġà il-ftejm li kien hemm qabel mal-arriva u li l-lum hemm mal-autobuses de Leon, mhux ħanejda laqqas. Ħansaqsi mistoqsija sempliċi. Din jiġifieri dil-karozza tal-lejna li rrid jagħmel, pereżempju, minħażżab barra l-belt tal min jaħdem mal-gvern. Ħad itlaq darba filgħodu u tiġi darba fl-għaxija. Iġifieri min qed jgħidilna Simon Bużutti li jekk ikun fil-gvern ħajneħħi il-flexi hours għal ħaddiema u għal ġenituri illi qegħdin illum il-ġurnata jaħdmu għal gvern xejdilhom le hija. Jgħidilhom issa tridu titilqu f'dan il-ħin u tiġu lura f'dan il-ħin insewhom il-flexi hours. Mela mbagħad jekk jgħidilna le ħajkonna xatil il-ħin kollu għaddej. Allora skużi inti ħażżit it-trafik mhux ħadd naqsu jekk ħaterġa' tagħmlilna flott oħra tal-karozzi tal-linja li ħajkunu qegħdin fit-triq. Qed insemmi eżempju wieħed xkejken tal-affarijiet illi hemm mitfu hekk. Mhux qed ngħid neċessarjament ħażina, qed ngħid imma la tefaħħa, issa irid iwieġeb dawn l-affarijiet kollha qed iwieġeb jekk hux ħanneħħu teleworking. Għax jgħid issa kif hawn mijiet jekk mhux eluf ta' nisa speċjalment illi jgawdu mill-sistema tat-teleworking u mis-sistema ta' flexi hours jgħidilhom issa nsewhom għax inkella s-sewi għandek inti illi toħloq sistema ta' karozzi tal-linja ġodda biex imbagħad tgħidlek ma filgħodu tista' tiġi bil-karozza tal-linja, mbagħad lura x'ħan nagħmel ħanimxija. Le. Dik hija l-affarijiet sempliċi ħafna u li turi in-nuqqas taħsib. Hemm ukoll il-proposta li ma toħroġ bil-karozza kuljum xi ħaġa li dwarha staqsejna wkoll il-pubbliku. Ma nasibx idea tajba x'inkun limitatu. Jekk ikolli qadija urġenti għaliex għandi noqgħod nistenna li jgħid lill-gvern. Ma nasib li ħadd ħaju pjaċiri jienu ġveru speċi karozza qiegħda għal bżonnu. Ma din qed jippruvaw jagħmluha biex inaqsu traffiku. Eżatt, naf iva. Naħseb u jkollok tuża kuljum għandek il-karozza aħjar u ma kun hemm bżonn imbagħad. Ma toġbokx hekk dil-proposta? Ma tantx wisqu. Għandha raġel anzjan illi bil-forsi konna bżonn nużaw il-karozza m'għandniex nitfissi. Ġifieri ma taqblux ma dil-ħaġa li speċi ta' tkun tista' tuża karozza tnejn l-erba' l-ġimgħa. L-ħin kollu bija. Bżonnijiet tagħhom ma' ġimgħa kollha u l-ħinijiet kollha. Ma jistax, u nista' xogħol x'ħajamlu. Manċi proposta effettiva. Għan nista' xogħol mhux tajba naħseb jienu. Jgħidu li min jistenna jitenna, iżda dan mhux il-każ. Rajna li l-Partit Nazzjonalista anke fil-qasam ta' trasport mhux gvern alternattiv. Bi pjaċir ngħidu illi one.com.mt kull ma jmur aktar qed iżid fil-popolarità tagħha bħala news portal. Inħeġġukom tkunu protagonisti, ikkummentawlna, ibatulna l-istejjer tagħkom, kunu intom illi tagħmlu l-aħbar. Għandna wkoll channel fuq YouTube u paġna fuq Facebook fiċċuna għaliex le li semmuha One News. Grazzi tal-li kontu magħna l-kumplament tas-sera tat-tajba.